Il-fosos tal-Furjana pakkjati b'eluf ta' persuni ta' kull età li attendew biħġarhom għal kunċert annwali tat-tenur Malti ta' fama internazzjonali Joseph Calleja. Waqt li kulħadd kien jaf li f'dan il-kunċert Joseph Calleja kien se jkun akkumpanjat mill-Orkestra Nazzjonali ta' Malta bis-sem tal-kantant Taljan Zucchero u l-kantanta Ingliża Rebecca Ferguson, dawk preżenti kellhom sorpriża tistennihom. Is-sem tal-kantant Taljan Riccardo Cocciante. L-eluf ta' persuni li pakkjaw il-fosos assistew għal spettaklu mużikali kbir fejn il-mużika klassika naqdet ma' dik pop. Dan il-kunċert naqdu ma' Joseph Calleja id-duo Tenixja li bl-istil uniku tagħhom daqgħu diska mill-isbaħ miktuba apposta għal dan il-kunċert, akkumpanjati minn Joseph Calleja innifsu. Ipparteċipaw ukoll il-kantant Gianluca Bezzina u kor ta' 200 tifel u tifla. Fost il-ħafna kanzunetti li ġew interpretati kien hemm Nessun Dorma, Miserere, O Sole Mio u Amazing Grace. L-ispettaklu mużikali kien ukoll akkumpanjat minn spettaklu tan-nar tal-ajru.